Parti mid-dokumenti relatati mal-allegat tixħim fix-xiri u l-bejħ taż-żejt mill-Ene Malta ġew imwarba jew aħjar xreddjati. Dan qalu l-editur tal-Gazzetta Malta Today Xavier Balzan waqt li kien qed jagħti x-xhieda ġuramentata tiegħu quddiem il-Maġistrat Francesco De Pasquale f'kawża ta' libelli li nfetħet kontrih minn Ostingat. Mix-xhieda ta' Balzan ħareġ ukoll li għall-kuntrarju ta' dak li kien sostna Ostingat, l-istess ex-Ministru kien iltaqa' ma' George Farrugia brabta ma' kuntratti li jinvolvu l-Ene Malta. Balzan spjega kif minn informazzjoni li ngħatat lilu jirriżulta li dokumenti importanti dwar il-każ tal-allegat tixħim fix-xiri u l-bejħ taż-żejt twarbu minn persuna b'kariga għolja fil-Ministeru li dak iż-żmien kien responsabbli minnu Ostingat. Dokumenti li ngħataw lil din il-persuna minn Godfrey Scicluna, illi dak iż-żmien kien il-kap tas-servizzi tas-Sigurtà Maltin. Fisser ukoll kif id-dokumenti kienu għaddew mill-Ministeru ta' Ostingat għall-Ministeru tal-Finanzi li kien immexxi minn Tonio Fenech, minħabba li kien intqal li l-każ kien wieħed ta' tax compliance. Id-dokumenti kollha għaddew fidejn it-Tax Compliance Unit, illi minkejja li kien ilu jaf bil-każ tal-allegat tixħim mis-sajf tas-sena 2011 baqa' maħa ebda azzjoni. Balzan qal li kien hemmhekk li huwa ddeċida li jippubblika l-istorja fuq il-Gazzetta. Fix-xhieda tiegħu Balzan għamel ukoll referenza għal numru ta' emails li kienu ntbagħtu minn George Farrugia lil rappreżentanti tat-Tozza u ta' Trafigura, fejn saret referenza għal Ministru li dak iż-żmien kien responsabbli mill-Ene Malta. Emails li fihom issemmew laqat li saru mal-Ministru u fejn ingħatat ukoll CV tal-istess Ostingat. Dan jikkuntrasta ma' dak li kien sostna Ostingat, meta ċaħat illi qatt iltaqa' ma' George Farrugia b'konnessjoni ma' kuntratti li jinvolvu l-Ene Malta. Fl-emails George Farrugia qal li l-Ene Malta kienet interessata tagħmel partnerships ma' kumpaniji barranin illi setgħu jieħdu f'idejhom kompletament it-tħaddim tal-faċilitajiet kollha tal-Ene Malta. Balzan qal li l-allegazzjoni li dawn l-emails huma folots ma treġix għaliex l-istess emails intużaw mill-pulizija fl-investigazzjoni li għamlu dwar il-każ. Temm jgħid li huwa impossibbli li l-Ministru li dak iż-żmien kien responsabbli mill-Ene Malta, jiġifieri Ostingat, ma kienx jaf x'inhu għaddej.